Il-Gvern flimkien mal-Kunsill Lokali Kalkaris inawgura berġa ġdida fil-Kalkara. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu. Huwa spjega li din il-klinika apparti li se tkun qed toffri s-servizzi tagħha lil madwar 3000 resident f'Inħawi se tkompli twassal l-aqwa servizzi tas-saħħa lil mill-isptar. Id-Deputat Prim Ministru spjega li din il-berġa tikkumplementa l-istrateġija tal-Gvern li tqarreb is-servizzi tagħha tas-saħħa fil-komunitajiet fil-waqt li tkompli tnaqqas il-pressjoni minn fuq l-isptar Mater Dei. Fil-fatt huwa sostna kif l-aħħar 3 snin permezz tal-kollaborazzjoni bejn il-kura tas-saħħa primarja u l-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali infetħu 14-il ċentru komunitarju tas-saħħa madwar Malta u Għawdex. Din il-berġa partikolari se tkun qed toffri servizz tat-tabib tal-familja u tal-infermier flimkien ma' servizzi speċjalizzati tal-patoloġija, tal-lingwa mitkellma, fiżjoterapija, podjatrija u tas-saħħa mentali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat sostna kif din il-berġa partikolari ġiet żviluppata bi flus mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali. Dan huwa parti minn investiment usa, parti minn investiment ikbar. Infatti l-NDSF kienet ivvutat xejn inqas minn 10 miljuni sabiex ninvestuhom kompletament fil-kura tas-saħħa primarja tagħna. Il-politika tal-Gvern, u hawnhekk qed nitkellmu sa bħala Gvern li jaħdem flimkien, hija illi kull fejn nistgħu nagħtu l-kura fil-qalba tal-komunità tagħna. Minflok mal-pazjent, meta jkollu bżonn il-kura primarja tiegħu jirrikorri f'xi post ċentrali. Min-naħa tiegħu, is-Sindku tal-Kalkara Sur Wejna Kulina irringrazzja lill-Gvern dan l-investiment li se jfisser ħafna għall-komunità Kalkariża. Illum fisem ir-residenti tagħna indur lejkom grazzi tal-li jemmintu fir-raħal tagħna u tal-li tuna klinika tal-ogħla livell. Napprezza u soddisfatt bil-qabża fil-kwalità li ser nofru lir-residenti tagħna.